Il-Kummissjoni Ewropea għalqet proċedura ta' ksur li kienet fetħet kontra Malta minħabba diskriminazzjoni fit-tariffi ta' trasport pubbliku. Proċedura bħal din, magħrufa aħjar bħala infringement procedure, tkun l-ewwel pass minn sensiela li jistgħu iwasslu għal każ fil-Qorti Ewropea. Riċentement il-Kummissjoni Ewropea għarfet li l-Ministeru ta' Trasportu l-Infrastruttura li kienet qiegħda tieħu dan il-pass wara li kienet sodisfatta bil-passi li ħall-Gvern Malti fl-aħħar xhur. It-tariffi diskriminatorji bejn ċittadini Maltin u barranin kienu daħlu meta f'pajjiżna kienet bdiet taħdem l-Arriva. Austin Gatt, il-Ministru ta' Trasport ta' dak iż-żmien, kien iddefendihom. Iżda esperti legali kienu diġà bdew isostnu li l-argument ta' Gatt ma setax jikkonvinċi lill-istituzzjonijiet Ewropej. Dan wassal għall-ilmenti ta' ċittadini tal-Unjoni Ewropea li jgħixu Malta, filwaqt il-Kummissjoni Ewropea bdiet bil-proċeduri tagħha kontra Malta. F'Jannar li għadda tħabbar li dawn it-tariffi mhux se jibqgħu diskriminatorji u l-Maltin u l-barranin se jħallsu l-istess. Kien dan li wassal għad-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea li temm il-proċeduri kontra Malta. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura laqa b'sodisfazzjon din id-deċiżjoni u nnota wkoll iż-żieda tal-użu tat trasport pubbliku kemm ilu illi tneħħew dawn it-tariffi.